Għal kważi xahar sħiħ residenti fin-Naxxar se jkollhom ħabtu wiċċhom ma' dak li qed jiddeskrivu bħala inkonvenjent kbir bis-sorbju u ħmiġ biċ-ċirklu wara bibhom. Iċ-ċirklu se jkun armat bejn it-8 ta' Novembru u 9 ta' Diċembru, iżda qed jingħad li skont id-domanda żmien taċ-ċirklu jista' jiġi estiż b'5 ġimgħat. Oriġinarjament iċ-ċirklu kellu jsir f'għalqa magħrufa bħala tal-Ġiżwiti. Iżda jumejn ilu tħabbar li ċ-ċirklu se jsir 30 metru l bogħod fil-parkeġġ quddiem it-Trade Fairgrounds. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, ir-residenti qalu li jinsabu rrabjati minħabba l-istorbju u traffiku li se joħloq dan iċ-ċirklu, hekk kif fil-viċinanzi hemm ukoll dar tal-anzjani. I live in the area of Nashar and I'm opposed to the circus being here for several reasons, mainly health reasons, regardless of what the council have decided. Ma rridux li jsir iċ-ċirku f'residential area. Jista' jkun in-Nashar, il-Mosta, il-Belt, l-Imsida, wherever. Ir-residenti tkellmu dwar il-ħmieġ li ħajħalli dan iċ-ċirklu li se jkollu mad-design annimal, fosthom żepri, tigri, iġmla kif ukoll żwiemel. Żgur mhux il-post ta' circus għax iġib noise pollution, traffic congestion, barra anka l-annimali jġorru magħhom mart u ħmieġ. Ir-residenti qalu li l-Kunsill Lokali ma tax widen għall-ilmenti tagħhom u għalhekk fil-jiem li ġejjin se jippreżentaw petizzjoni. Mistoqsi se jkun il-pass li jmiss Viktor Fenek fisem ir-residenti wieġeb hekk. Nerġgħu niltaqgħu aħna u naraw what action can we take. Ma tistax toqgħod tgħid minn issa isma' sa jiġri hekk u sa jiġri hekk. Naraw għaliex ikun hemm ħafna ċaqliq illi tkun iġalek timxi mod ieħor. Aħna mbagħad, let's face it, aħna ftit marbutin. Aħna ftit marbutin għaliex il-Kunsill diġà kommess fuq għal-ħaġa. L-organizzatur taċ-ċirklu li huwa l-ex viċi sindku f'Taslima Silvio Zammit se jkun qed jagħti biljetti b'xejn lir-residenti bħala kumpens.